Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa qegħdin fi żmien sabiħ tal-Avvent. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Nikola, Isqof. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Dolora u l-familja Muscat. Int li għaddejt minn fosta tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Biċ-ċukun tagħna mulej nitolbu l-ħniena tiegħek biex bit-talb tal-Isqof San Nikola tħarisna minn kull tiġrejb u tmexxina bla tfixkejl lejn is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli mill-ktieb tal-profeta Iżajija, poplu ta' Sijon, int li tammar f'Ġerusalem, ma tibkix aktar, il-mulej ħenna għalik mal-ħoss tal-għajta tiegħek, mal-li jisimek jatik widen. Tassew li il-mulej jatik ħobs l-imrar u l-ilma tan-niket, iżda ma jinħebix iżjed minnek li mallem tiegħek. Għajnejk jaraw li mallem tiegħek, minn warajk jisimgħu widnejk kliem li jwissik u jgħidlek. Din hi t-triq għaddi minna, sew jekk tikser lejn il-lemin, sew lejn ix-xelluk. U hu jibgħat ix-xita fuq il-miżruħ tiegħek, u l-qamħ frott l-art ikun bnin u mimli. Dakinhar l-imrieħel tiegħek jiraw f'wesad kbar. Fir-raba l-gniedes u l-ħmir tax-xogħol jieklu alf immellaħ, imderri bil-mirdra u moddi mill-arbiel. U fuq kull muntanja kbira, fuq kull għolja wieqfa, ikun hemm xmajjar ta' ilma fjum il-ħerba l-kbira, fjum it-tiġrif tal-fortizzi. Id-dawl tal-qamar ikun jiddi bħad-dawl tax-xemx, u d-dawl tax-xemx jitqawwa 7 darbiet, daqs id-dawl ta' 7 ijiem. Dakinhar il-mulej idewwi l-ġrieħi tal-poplu tiegħu u fejjak id-benġil tas-swat tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr l-Alla sarm responsorjali ngħidu flimkien. Alla ġust u l-mulej ħen jindawk li jafdaw fih. Alla ġust u l-mulej ħen jindawk li jafdaw fih. Faħru l-mulej għax tajjeb li tanni lill-Alla tagħna, għax ħelu u xierak it-tifħir tiegħu. Jibni il-Ġerusalem il-mulej, jiġma l-imxerdin ta' Iżrael flimkien. Alla ġust u l-mulej ħen jindawk li jafdaw fih. U fejjak il-klub maksuma u jorbot il-ġrieħi tagħhom u jott in-numru tal-kwiekeb kollha jsejħilhom bisimhom flimkien. Alla ġust u l-mulej ħen jindawk li jafdaw fih. Kbir siedna il-mulej u ta' qawwa kbira, bla tarf id-den tiegħu jerfa' l-imsejknin il-mulej u niżżel sal-art il-ħżiena flimkien. Alla ġust u l-mulej ħen jindawk li jafdaw fih. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej il-leġislatur tagħna, il-mulej is-sultan tagħna u li salvana. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ran nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Jitolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Sejjaħ lejh 12 il-dixxiplu tiegħu u tuhom is-seta fuq l-ispirti ħżina biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. U tom dawn l-ordnijiet: morru fittxu in-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom u sejrin xandru wejdu li s-saltna ta' smawit waslet. Fejqu il-morda, qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu xjaten, bxejn ħattu, bxejn għatu. Il-kelma tal-mulej. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Eżajija hija interessanti. Il-poplu Ludi kien għaddej minn żmien diffiċli u l-profeta Eżajija jinkoraġġixxi lil dan il-poplu u jistiednu biex jafda aktar falla. Il-ferħ tan-nisrani, il-ferħ tal-bniedem jikkonsisti fil-li jintrabat aktar ma' Alla, jwarrab l-idoli, iwarrab il-mentalità ħżiena li jkollu u jafda aktar falla. Jgħidlu tassew li l-mulejja tikħobs l-imrar u l-ilma tan-niket, iżda ma jinħebiex iżjed minnek li mgħallem tiegħek. Għajnejk jaraw li mgħallem tiegħek. Il-mulej jħallik tgħaddi mid-tbatija imma ma jitilqekx, jistennijek, ifarġek. Is-silta tal-Vanġelu wkoll interessanti. Ġesu qegħdin nibdew id-diskors missjonarju, kapitlu 10 ta' San Mattew, meta Ġesu jibgħat id-dixxipli tiegħu biex jippritkaw. Ġesu huwa differenti mir-rabbin ta' żmienu. Ir-rabbin ta' żmienu fi żmien Ġesu kienu ilaqqgħu grupp ta' studenti fil-bib tal-belt u joqogħdu hemmhekk. Il-Fariżej kellhom id-dixxipli wkoll u kienu jażlu l-aħjar nies l-elit. Is-sinjuri. Ġesu huwa differenti. Ġesu la jażel is-sinjuri u laqqas joqgħod fejn il-bib tal-belt mad-dixxipli tiegħu. Ġesu jimxi minn naħa l-oħra. Ngħidulu itineranti. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi jxandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. U San Mattew juża kelma sabiħa ħafna. Ġesu jgħidilna San Mattew ra n-nies u tħassaru. Dil-kelma hija qawwija ħafna. San Mattew juża drabi oħra. Juża meta jkun hemm dawk in-nies fid-deżert ma kellhom xieklu u Ġesu tħassaru. U naħseb hawnhekk huwa s-sigriet tal-inkarnazzjoni. Ġesu tħassarna. Ma ħamilx li nibqgħu daħlin ġol ħajt. Ġesu tħassarna x'konna isna naġ bla raj, jgħid San Mattew. Imbagħad qal lid-dixxipli ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu li sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Insibu ħafna min jikkritikana. Imma Ġesu mhux min jikkritikana għalilna. Min jikkritika l-qassejs, min jikkritika l-isqof, min jikkritika l-papa. Itolbu li sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema fil-ħsad tiegħu. U jibgħathom
l-disċip, mhux jiġbidhom leħ, jibgħathom biex jaqsmu l-missjoni tiegħu. Ħalli nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum San Nikola. Dan San Nikola twilet lejn is-sena 270 f'Patara u sar isqof ta' Mira fit-Turkija. Ħasem fil-Konċilju ta' Niċea fis-sena 325 għandu ħafna stejjer marbutin miegħu. Imbagħad fis-sena 1087 Turkija l-Asja Minuri kienet invaża mill-Arab u l-fdalijiet tiegħu inselqu minn Mira u nġabu Bari l-Italja. Llum Bari ssir festa kbira imma l-festa liturġika llum, imma l-festa ssir fit-8 ta' Mejju. U parti mill-festa tkun li il-fdalijiet jew il-kwadru ta' San Nikola jinġab bid-dajsa biex ifakkar din il-ġrajja meta s-sajjieda minn Bari selqu jew ħadu ġabu dak il-fdalijiet ta' San Nikola. San Nikola huwa qaddis popolari ħafna. Ħafna. Għandu ħafna stejjer marbutin miegħu. Darba kien hemm raġel kellu 3 ibniet, ma setax iżewwiġhom għax ma kellux jagħtihom dota. U San Nikola jitfalu 3 biċċiet ta' deheb mittieqa bil-lejl biex ikun jista' jżewwiġhom jagħtihom id-dota. Għalhekk l-istorja ta' San Nikola għandu 3 kasselli ta' deheb. Hemm ukoll tradizzjoni oħra, storja oħra li tgħid li kien mar f'ħanut u sab li il-laħam li kienu qed inselvu kien ta' tfal imqattejn. U għamil miraklu u qajjimu. Ara wkoll. San Nikola huwa marbut ħafna mal-regali huwa San Nikolaus. Mhux il-vapur ta' għawdex taħam, mhux il-vapur Nikolaus. Sewwa, imma Santa Claus Nikolaus. Sewwa, illum suppost jitqasmu r-regali tal-milied. Xi ġifieri? Suppost jitqasmu r-regali tal-milied. Ħallej fi żmien tal-milied mhux ikun moħħna ħabba għalli nixtri regal, ħalli qassam ir-regal. Illum suppost jitqasmu r-regali f'San Nikola. Kemm tradizzjoni sabiħa. L-antiki kienu ħaqlejn nara. Jaqsmu r-regali illum biex ma jkollokx ħafna ħsibijiet u garfejx u ġerej għaġżanet eżis tal-miliet. Tolbu tal-qaddejs San Nikola biex inissel fina imħabba lejn il-Knisja u imħabba lejn is-soċjetà. F'dawn il-ġranet li fihom bħeġġa kbira qed inħejju ruħna għal miġġa ta' Ġesu fostna fil-miliet, nitolbu lil Alla biex bit-talb ta' San Nikola jaħlisna minn kull tiġdejb u jmexxina fit-triq tas-salvazzjoni. Iqaf mulejn mal-Knisja tiegħek u tħallija qatt nieqsa minn rajja qaddisa li bħal San Nikola jkunu kollox għal kulħadd ħajjirbħu lil ħafna għal Kristu nitolbu. Ħares il-poplu tiegħek illum minn kull tagħlim qarrieqi li qed jgħeddet il-fidi nisranija kif ħarist l-insara ta' żmien San Nikola u żammejthom sħaħ fil-fidi nitolbu. Għati lill-qaddejja tiegħek Dolora u l-familjari Muscat u lil ħutna mejtin kollha l-fidwa sħiħa fir-ruħ u l-ġisem fis-saltna tiegħek ta' dejjem nitolbu. Wettaqna bil-grazzja tiegħek ħa nibqgħu dejjem nożżu l-fidi nisranija li b'tant ħeġġa San Nikola għallem tul ħajtu kollha nitolbu. Għamel li l-imniktejn u l-imġarbejn ta' żminijietna isibu dak il-faraġġ u dik l-għajnuna li San Nikola kellu għall-imsejkna ta' żmienu nitolbu. Tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija tina li nkunu messaġġiera tal-imħabba u tal-ħniena tiegħek nitolbu.
Nitolbuk ukoll għal aktar vokazzjonijiet. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum għalina jitolbu l-sejt iħsad biex jibgħat aktar ħaddiema. Nitolbuk mulej biex tagħtina aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal dawk li llum se jżuru dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu, għal dawk li għaddej minn momenti diffiċli ta' mart, ta' solitudni, ta' inġustizzja, ta' iżolament. Mulej żomm idejk fuqna l-kol, nitolbu. Nitolbuk ukoll għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna, nitolbuk għall-insara tagħna biex ma jidħlux fl-aljenazzjoni ta' żmien tal-miliet, nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem faqda sħiħa miegħek bil-ħidma ta' dawk li inti ssejjaħ biex bħal San Nikola ikunu rajja u assisa ta' ruħna bi Kristu Siedna. Wasal dak li kien mistenni li lilu għamlu l-profeti ġobet le Marta Ġuda jitwilet il-fettej. Inħejju triq għal-Messija jinwittu l-modi. Inħejju triq għal-Messija jinwittu l-modi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qiegħdna fuq l-altar tiegħek fit-tifkira ta' San Nikola u xerret fuqna l-maħfra tiegħek biex dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jien tħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi dal-boħra fis-sebb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dieħer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull lusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Burrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papaljun, mal-Isqof tagħna Antonu, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, għaddejja tiegħek Dolora u l-membri tal-familja Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sett tiegħek. Ħenna li l-kol nitolbuk, ħatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġn Immakulata u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Nikola u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom, infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għedaj lid-dinja dan il-ġisem bid-demm għad-tis tiegħek eħlisna meħtijiet kollha żomm dejjem fidillejn il-kmandamenti tiegħek ħallina Dan l-ħaruf Alla, dan li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħajn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
السما هالي ويا عمر فينا بيشترد لادو هاين لدار مداهينا يا مولاي يا لدوش يا مولاي يا لا تدورش حشونا انتتنين قدر تالي كتشانا جبيلنا الباجي بيهد بشفر غنين ترانا يا مولاي يا لدوش يا مولاي يا لا تدورش من فلوك مشهورة تريدس للقلب راهي يبيلك وصانا تالي محبة فلوك ريقي لستيلك يا مولاي يا لدوش يا مولاي يا لا تدورش Ejnu bil-bifa u bħala ringrazzjament wara tqalbi ngħidu flimkien dik it-talba li għandkom fil-bankijiet ngħiduha ma' xul xejn. Ejja fostna mulej u ibqa' magħna. Waqqaf fostna t-tinda tiegħek. Qed nistennewk bil-ħerqa għax għandna bżonnu ħsieħ. Ejja u ġib miegħek il-faraġ lill-morda tagħna, il-maħfra lil dawk li draw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu triq. Ejja mulej għax bridna u intlaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet, m'għadniex nafu nistennew. Insejna l-koll il-kuluri tal-paċi u tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna għal dal-boħra li aħna l-koll l-aħwa b'wlied maħbuba tal-Missier. Ejja mulej Ġesu, nitolbu. Inti ġedditna mulej bil-misteri qaddisa bl-umiltà kollha nitolbuk il-grazzja li nsiru nixbħu lil San Nikola billi nisqarru bil-ħerqa kull ma hemmen u nimxu fuq it-tagħlim tiegħu. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbitna l-Madonna minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.